Il-paċi magħkom, ħbib. Fl-ewwel nofs tas-seklu 19 kien hemm 20 sena mad-dinja kollha ta' kriżi kbira ta' kolera marda r-rieda. F'Pariġi waslet fl-1832 u minn popolazzjoni ta' xi 650,000 mintu fuq l-20,000 għexieren mijiet kuljum. Kien hemm soru kienet taħdem fi sptar pubbliku u kienet sejra taġġel għaddejja minn pjazza biex tasal fil-ħin. U kien hemm raġel mal-linduna li jżoru beda jinsu lenta u jajjara u jgħidilha li għandha u li m'għandix u kieku ma żammax in-nies probabbilment anke kien isawwata, kien il-ħobbi tiegħu. U dik baxi tra sabqat sejra. Xi jumej wara dal-inċident kienet ħdejn il-bib ta' barra dis-sur u tal-isptar. U tismagħhom jgħidu, bejbatuħlem, m'għandniex post. U s-sister indunat li kien dak ir-raġel li kien insolenta, għaltilhom żommuh. Inżommu fil-kamra tiegħi kellha kamra żgħira, poġġiet lilu fil-kamra tagħha u kienet ta' parsi tistrieħ fil-kurutur. U waqas induna li kienet dik is-sur għax tant kien insolenta, ma kienx jiftakarha. Xi erba' kien jaf li kien tgħallem li kien jisimha Sor Marie. U xi erba' ħames tiegħi wara ma rajx iktar dit-tikkuraħ ner soħra. U saqsa, għallu x-sar minn Sor Marie. Għallu lu dik ħadet il-pesta tant kienet tirsisti mal-morda, ħadet il-pesta hi u mietet dal-lejl. Naħseb il-Vanġelu tal-lum jgħidilna illi parti mill-messaġġ tal-lajt huwa li jrid ikun hemm hawmin fil-kwalità u fl-intensità tal-imħabba tagħna ta' nsara. Illum Ġesu jgħidilna ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Sa kif titġirja mal-Vanġelu kollu. Dak li talab li nagħmlu b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. Jekk niġru ġirja ħafifa, ftit qabel il-mewt u ftit wara l-qawmin, tara din l-intensità tal-imħabba tiegħu fl-aħħar ċena. Ftit qabel ma għallhom li wieħed sa jbiegħ u l-ieħor sa jittraddieħ u l-oħrajn sa jaħarbu, jaħs lilhom riġlehom kollha kemm huma. Lil dak li mar biex jarrestaw ukoll wieħed mill-qaddejja tal-qasis il-kbir, għax Pietru qatalu wdnejja, raġgħu aħħal ilu. Fuq is-salib, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. L-ħall li msallab miegħu li skont wieħed mill-evanġelisti ukoll beda jgħajru f'xejn. Riħna jidullu ħalli l-tajjeb. ħafirlu għallu l-lum tkun il-ġenna miħaj. Wara l-għawmin. L-appost li ħarbu u kienu mwerwrinu mkisrinu demoralizzati, ma rifittixomu u jgħidulhom il-paċi magħhom, iserħilhom il-kuxjenza tagħhom, jarġa' jafduhom, jarġa' jtihom il-missjoni. Lil Pietru jagħmlu l-istess, se rajt saqsih tliet darbiet jekk iħobbux. Imma kull darba jgħidlu ira l-ħrif tiegħi, ira n-naġġ tiegħi, jarġa' jafdah. Din hi l-mod kif ridna nħobbu. Kif ħabbejtkom jien? U mħabba akbar minn din ħadd m'għandu li jagħti ħajtu għall-ħbieb u kif għamlet Sor Marie għax kienet tħobb, alla volja insulenta dak, baqa' tħobb sal-aħħar. U aħna sejħa tagħna ta' nsara mhix li sempliċement ma noqtlux il-kmandament jekk tieħu l-kmandamenti ta' Bosela toqtulx. Allura jien inserraħ il-kuxjenza tiegħi bħala nisrani għax ma noqtulx, għax ma weġġa' lil ħadd. Ġa mhux ħażin, imma daqshekk biss il-Vanġelu ma jgħodx kif ħabbejtkom jien ma tgħodx. Mader Teresa kienet tgħidilna until it hurts. Sakemm tweġġa' int, mhux miż-żejjed tiegħek, kemm dak li hu ħin, kemm dak li hu flus, kemm dak li enerġija. Min tiegħek, Ġesu tagħna lilhom nifsu, kieku naslu żemm tant l-aħjar. Imma nitolbu ħiejna l-Ġesu rxoxt. Qajjem fina wkoll din l-intensità fil-kwalità tal-imħabba tagħna għall-oħrajn. Il-paċi magħkom.